Mat-tokki ta' wara nofsinhar tal-erba' 150 soldat mit-tielet reġiment maqsuma fi 3 gruppi bdew il-mixja tagħhom minn Pembroke sal-Belt. Il-missjoni tagħhom li jiġbru l-flus u jqajmu kuxjenza dwar ħidmet Puttinu Cares. 6 sigħat wara li bdew is-soldati bdew jintlemħu quddiem il-Parlament. Intlemħu wkoll persuni kurjużi li malli fehmu x'qed jiġri ma ħasbux darbtejn biex idaħħlu jdejhom fil-but u jixħtu munilta jew karta fil-karus. Mas-soldati naqdu l-familja ta' Francesco Spiteri, żagħżugħ ta' 15-il sena li 3 xhur ilu tilef il-battalja mal-kanċer. Il-familja spjegaw kemm kienet kruċjali l-għajnuna ta' Puttinu Cares mhux biss għal min ikun marid iżda wkoll għall-familja. Hija sajjetta fil-Bnazzi, trid tibqa' hemmhekk, tkun koraġġuż, tagħti s-sapport lilek il-familja. Puttinu Cares ikompli jgħinek biex tibni iktar kuraġġ, ġew tfal oħrajn kemm kien persuna li jgħinhom ġie naqqas biss konna nafu. Kien hemm tfal li għalunna li Francesco kien anki jaqsam l-ikel tiegħu magħhom l-iskola. Kull xahar Puttinu Cares jilqa' bejn 60 u 90 pazjent li jitilgħu għal kura l-Ingilterra. Sadan it-tant Puttinu kompla bil-pjani ambizzjużi tiegħu li jkompli jkun ta' spalla għal familji fil-bżonn fosthom bil-proġett ta' appartamenti ġodda fiċ-ċentru ta' Londra li malli jitlesta se jipprovdi akkomodazzjoni xierqa u li se tkun tefa' ta' ġebla l-bogħod mill-isptarijiet fejn jingħataw il-kura ħafna pazjenti Maltin. Il-binja se tissemma għal pedjatra u speċjalista tal-kanċer Viktor Kalvanja li miet traġikament kważi sentejn ilu.